Mal-President, Mendy u Fabian mit-tim ta' Xarabank imorru Ruma. Fl-aħħar żjara tiegħu bħala President ta' Malta. Kif inhi tradizzjoni, fl-aħħar żjara, il-President iżur lill-Papa. F'dan il-każ lill-Papa Franċisku. Mal-President hawn il-mara tiegħu Margaret, it-tfal u n-neputijiet, Luca, Georgia May u Matteo, li għad għandu xarej. Mad-delegazzjoni wkoll il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella. Naslu Ruma. U l-President u d-delegazzjoni jiltaqgħu mis-Segretarjat tal-Istat tal-Vatikan u mill-Ambaxxatriċi Maltija għall-Italja. Sakemm qed nistennew il-bagali, il-President jilgħab ftit ma' Luca. Fil-karozza f'Ruma, in-neputija tal-President, Georgia May, tkantalna d-diska ta' Xarabank. Mal-President, immorru għall-attività mal-komunità Maltija f'Ruma. Hawnhekk jilqana nsibu lill-Kardinal Malti Prospero Grech. Niltaqgħu hawnhekk ukoll ma' Monsinjur Alfred Xwiereb, lit il-leminija tal-Papa Franċisku. Naturalment Malti wkoll. Il-Maltin f'Ruma organizzaw qudiesa ta' ringrazzjament. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Kif maħbub. Jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej Papa. Grazzi, Aziz Sur President. Bil-ħidma tiegħek kattart il-bosta l-apprezzament li Malta gawdi fid-dinja minn pajjiżi oħrajn. Il-President ikollu l-opportunità li jintaqgħu jitkellem mal-kumplament tal-komunità Maltija. Iltqajna miegħu u ringrazzjajna lill-Alla flimkien. Ġejt apposta illum għaliex Georgia Vella u President li inħoss li mess qalb in-nies u għamel affarijiet li ħafna drabi aħna Malta ma konniex nimmaġinaw li President jista' jagħmel. Allura għalkemm ma noqgħodx ġo Ruma ċentru ħassejt li kelli niġi biex insellimlu. Din it-tfajla qed tistudja hawnhekk f'Ruma. Novizza tas-Sorit tal-Karità ta' Santa Giovanna Antidda. Jekk Alla jrid is-sena d-dieħla nkun soru, jekk Alla jrid ma jqala xejn. Kanti sabiħu? ħafna. Kani ħannis? Ħafna. Familji. Għandi pjaċir ħafna. Nawguralkom. Iva nafax. Marija. Żewġet il-Knisja ta' ħaltarxin. Ekku, ħaltarxin, brava. Daw ġew apposta minn Tripli biex jiltaqgħu mal-President u jipprattikaw il-Malti. Fis-sala ninutaw ħafna ritratti black and white u niskopru li ritratti kollha ħadhom il-Kardinal Prospero Grech. Dawna ritratti black and white, jien id-derita ħafna bir-ritratti
U darba l-Ambaxxata Maltija għamlu li exhibition. U ħallejnijhom hawnhekk. Issa qegħdin jisfaru ftit, imma insomma, forsi tajjeb li xi darba nerġgħu nipprintjawhom. Issa qed naħodhom bid-digital u nistampahom jien bil-kulur ma jiġu tajba ħafna, biss naturalment il-fotografija vera hija dak il-black and white bl-antik insomma milli. Ma jistax jonqos il-kardinal jikkummenta dwar il-President George Abela. Jiena personalment kull darba li ntqajt miegħu qajt imsaħħar mill-bniedem. Bniedem umli, intelligenti, mill-ewwel jaqbad dana u tista' tara li għandu qalb kbira. Ħassitni kburi illi ħafna mill-Maltin mawċin li jinsabu hawnhekk Ruma ħallew id-dmirijiet tagħhom, ġew jingħaqdu magħna biex jirringrazzjaw lill-President u jifirħulu għal dak li jagħmel u iweduh it-talb tagħhom. Il-valuri illi ħallilna l-President Abela huma l-ikbar wirt illi l-kap ta' stat seta' jħalli lill-poplu tagħna. L-għada filgħodu, il-ġurnata mistennija, iż-żjara tal-President George Abela lill-Papa Franċisku fil-Vatikan. Wasalna l-Vatikan illum il-President George Abela fl-aħħar żjara tiegħu qabel jispiċċa minn President se niltaqgħu mal-Papa Franċisku fil-librerija tiegħu propju fil-Vatikan. Nidħlu l-Vatikan. Kollox lest tal-wasla tal-President ta' Malta. Jasal il-President George Abela. Naddu malaj minn kulutur dejja. U naslu fil-Kamra fejn se jiltaqgħu il-President u l-Papa Franċisku. Il-Papa u l-President jagħmlu xi ħin jitkellmu. Sa dan it-tant, il-Papa jagħtina kuruna. Jasal il-moment li fih il-Papa jiltaqa' mad-delegazzjoni kollha. Imma il-neputiet tal-President jisirqu x-xena. Il-Papa ibierek lill-iżgħar neputi, Matteo. U kif Luka jersaq lejn il-Papa, Luka jagħtih id-dinożawru li kellu fidu. Għal Giorgia May u Luka din l-avventura mhux tas-soltu. U Giorgia May tilab noli mal-Papa. Il-President jagħti lill-Papa pittura ta' San Franġisk. Il-President u l-Papa jsellmu lil xulxin. Iż-żjara tintemm u waqt li kollna ħerġin naraw karozza umli tistenna. U jgħidulna li dik il-karozza hi l-karozza li juża l-Papa Franċisku. Aħna ma minnihomx. Sakemm b'sorpriża joħroġ il-Papa Franċisku. Jitla ġo fiha u jmur għall-laqgħa li jmiss. Laqa mal-Papa l-aħħar żjara fil-Vatikan, l-aħħar żjara mal-Papa Franċisku, kif kienet din il-laqa? Laqa sabiħa ħafna, ġifier kellna udjenza pjuttost fit-tul għax ħadna naħseb il-fuq minn 40 minuta. Però huwa bniedem li huwa struit, jaf ħafna dwar Malta. Invitajnieh, ġifieri invitajtu biex jiġi Malta, estendejtlu dal-invit u risposta tiegħu hija interessanti li għalli Malta mhux il-bot wara kollox minn hawnhekk. Hija ħaġa sabiħa ħafna. Kont emozjonata ħafna x'meta tara l-Papa ftit viċin tiegħek ħafna, però hu
Tantu li bil-kemm iħallik tbuslu idejh mill-ewwel qajmek u biex jibda jkellmek. Laqgħet tritni ħafna dik u bħalma milli għamel il-kumplament tal-oħrajn. Morru lura Malta b'toma tajba ħafna u nispera jiena li l-invit tagħna jilqgħu. Għal dan il-vjaġġ nirringrazzjaw lil Air Malta u Rox Travel. Rox Travel għandhom tur għal kanonizzazzjoni ta' Giovanni Paolo Tini. Għal aktar informazzjoni ċemplu 20 15 15 15.